Id-devozzjoni tal-poplu Malti Wawċi matul dan iż-żmien tas-sena tibqa' waħda kbira u laħqet il-qofol tagħha fil-jumejn ta' ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira meta jsiru dak li jissejħu is-seba' Visti. Tradizzjoni li issa daħlet sew fil-qalb ta' ħafna Kattoliċi li għal ftit mumenti jinġabru flimkien u jifqu ftit mill-ħajja maġra ta' kuljum u jqattaw ħin ta' riflessjoni u talb. Il-ġabra tal-poplu tidher waqt it-talb quddiem is-sepulkru fejn huma bosta dawk li jażlu li jduru is-seba' visti f'seba' knejjes differenti. Is-seba' visti fihom sinifikat partikolari kif dawn jissimbolizzaw is-seba' stazzjonijiet li Kristu għadda minnhom mill-aħħar ċena sat-tisliba fuq l-ewda tas-salib. Tkellimna Modun Ewkariżżammit Arċiprit tal-Parroċċa San Bastjan ta' Ħalqormi fejn spjegalna iktar fid-dettall is-sinifikat ta' dawn il-visti. Aħna l-fidi tagħna hija mibnija fuq Alla li ġie jfittex u jsalva lill-bniedem. U allura is-seba' visti hija r-risposta tal-bniedem għax-xewqa ta' Alla li anke kollu ikun fil-preżenza tiegħu. Allura il-motivazzjoni għal dan kollu hija propju r-risposta tagħna għal din l-imħabba straordinarja ta' Ġesu li jażel li anke jibqa' magħna fl-Ewkaristija u jixtieq li nkunu viċin tiegħu. Mill-ħamis filgħaxija l-knejjes kienu armati b'mod sempliċi ħafna fejn f'ħafna parroċċi spikka d-damask iswed u l-armar tas-sepulkru li jiżżejjen bi fjuri u xemat biex jilqa' s-sagrament. Fil-jum tal-ġimgħa l-kbira jispikka wkoll in-nuqqas tal-ħoss qniepen f'waqt li jinstema' il-ħoss taċ-ċuqlajta li tfakkar fin-niket li għadda minnu Ġesu matul il-Passjoni. Intant wara waqfa ta' 3 snin, sentejn minħabba l-pandemija tal-Covid u sena minħabba l-maltemp, din is-sena t-toroq Maltin u Għawċin reġgħu laqgħu il-proċessjonijiet tradizzjonali tal-ġimgħa l-kbira, għalkemm dik tal-Bażilika ta' San Ġorġ Fawdex ħarġet il-ħamis filgħaxija. U din is-sena kienet waħda speċjali ferm qrima kif għall-ewwel darba f'pajjiżna fil-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira illi toħroġ mill-Knisja Kolleġjata ta' San Ġorġ żdiedet vara unika li tirrappreżenta l-kundanna tas-Sinedriju. B'hekk din issa saret l-akbar proċessjoni f'pajjiżna li tikkonsisti fi 13-il vara. Din il-vara unika xogħol fil-karta pesta tal-artist Aron Camilleri Kawki tinkludi wkoll xogħol tal-Mastru Daxxa Ġużi Xwiereb li ħadem is-sedja u t-taraġ fl-injam fejn jidher il-qassis il-kbir. Dan fil-waqt il-Mastru Daxxi George u Silvio De Bono ħadmu fuq il-bradella u l-bankun fuq disinn tal-artist Silvio Paċ. Skont l-istoriċi li qdem proċessjoni f'pajjiżna hija dik organizzata mill-Franġiskani Minuri tar-Rabat u aktar xi din bdiet lejn l-aħħar tas-seklu 16. Dawn il-patrijiet bdew ukoll il-proċessjoni fil-Belt Valletta u ftit wara bdiet issir dik ta' Ħalqormi. Kull sena madħul ta' dawn il-proċessjonijiet jibdew mal-ewwel il-preparamenti għall-festa tal-Għid bil-viġili li se jiġi ċelebrat is-Sibt filgħaxija u l-preparamenti għall-irxoxt illi jsir il-ħadd filgħodu.